il-Gvern għadu mingħajr soluzzjoni prattika nuqqas ta' għalliema li jeżisti fis-sistema edukattiva wara li kien oriġinarjament ħareġ bil-proposta li jġib għalliema barranin. Proposta li ġabet il-kritika ta' kulħadd fosthom l-unions tal-għalliema, il-ġenituri u anke l-għalliema nfushom. Dan ikkonfermah il-President tal-MUT Marco Bonnici meta mistoqsim il-ġurnalisti fosthom minn Net News jekk il-Union għandi xi aġġornamenti mill-Gvern dwar din il-kwistjoni. Minfloku qal li l-MUT baqgħet ma ngħatat l-ebda garanzija li l-proposta tal-Gvern tneħħi tal-kollox. Dik kienet dik xi ħaġa li tlabna aħna in the first place iridna ma nistennewx li l-Ministru jimxi għal rasu mingħajr ma jiftihem magħna fuq xi ħaġa Ma dik ta' xi garanzija jew Marco Bonnici kienet iwieġeb lil ġurnalisti wara li nieda Education Malta intenzjonat biex il-modell edukattiv ta' pajjiżna mill-primarja sal-post sekondarja tinbidel għal waħda f'entità bħal fil-każ tal-Università, l-MCAST u l-ITS bil-Ministeru jibqa' jservi ta' regolatur. Kien waqt din il-konferenza li Marco Bonnici tenna li bħala Union tal-għalliema se jkomplu joġġezzjonaw għal din il-proposta tal-Gvern dwar il-barranin. Dan hekk kif tħoss li hemm soluzzjonijiet aktar sostenibbli għal dan in-nuqqas ta' riżorsi umani. Jekk ħajkun hemm klasijiet minn għallim, ovvjament irdu naraw soluzzjonijiet jista' jkun hemm. Però tal-barranin għadna diġà li għalina mhijiex l-option li lesti nikkonsidraw li nimportaw il-barrani biex ikun jista' jagħmel dan ix-xogħol. U hekk kif issa ninsabu biss ftit jiem bogħod mill-bidu tas-sena skolastika ġdida għall-iskejjel tal-Gvern, il-President tal-MUT sostna li l-Gvern għadu mingħajr soluzzjoni prattika u wieġeb il-mistoqsijiet li l-Gvern qed jaħrab milli jwieġeb fosthom li pereżempju fil-matematika hemm madwar 15-il klassi li s'issa għadha mingħajr għalliem. Għandu l-Gvern jogħtakom xi Ministru Bartolo li hemm xi forma ta' option oħra li l-iskola tibda Jina m'għandix informazzjoni fil-matematika għandna bżonn żgur madwar 15-il għalliem. Dan in-nuqqas ta' pożizzjoni mill-Gvern u l-Ministeru tal-Edukazzjoni tidher sintomatika ma' problemi oħrajn li qed jiffaċċjaw il-ġenituri u l-istudenti f'pajjiżna. Fil-fatt minkejja l-pompa kollha li biha l-Gvern is-sena li għaddiet ipprova jbellaħħa lil kulħadd li sab soluzzjoni għal problema ta' trasport tal-istudenti jidher li din is-soluzzjoni għadha ma nstabietx. Il-feedback li għandna rigward trasport hija li jidher li ħajkun hemm ċertu diffikultajiet anke dis-sena. Nipprevedu li ħajkun hemm ukoll xi diffikultajiet ta' is-settur. Dan anke fid-dawl ta' tħassib tal-ġenituri dwar min se jkun responsabbli minn uliedhom matul it-traġiett bejn id-dar u l-iskola u viċeversa. Meta s-sena li għaddiet, il-Gvern ippropona soluzzjoni ta' malajr li waħħal ċippa mal-basket tal-istudenti. Il-Gvern matmar għal-modell ħafna eħfeb billi ħajuża ċippa li issa qed jgħidilna li tkun pilot project ukoll. Ġbidi ċippa li waħlu mal-bastijiet li kien hemm anke naqra fuqha. Sissa situazzjoni tidher li baqgħet kif inhi.